Wara seduta ta' kważi 7 sigħat nhar it-tnejn il-Parlament ser jerġa' jiltaqa' biex fi stadju ta' kumitat ikompli jiddiskuti s-self li Malta ser tagħti lil Greċja. Matul is-sessjoni tal-bieraħ spikka d-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li qal li fl-interess nazzjonali il-Partit Laburista jaqbel mal-Gvern li l-Greċja tkun mejjuna. Madankollu wissa li mhux se jintrabat mal-ebda garanzija ta' għajnuna futura jekk din ma tkunx diskussa mal-Oppożizzjoni. Huwa qal li minn issa l-qudiem kollox irid ikun miftuħ għan-negozjati u skont iċ-ċirkostanzi ekonomiċi u finanzjarji tal-mument. Matul is-seduta ħareġ kif il-Gvern minkejja dak imwiegħed ma talab l-ebda forma ta' garanzija finanzjarja għal dan is-self. Joseph Muscat qal li għal darb'oħra il-Gvern qed juri li ma jafx jinnegozja. Tkellem dwar il-problemi li waslu lil Greċja f'xifer ta' falliment u kif dak li ġara hemm il-Gvern qed jagħmlu f'pajjiżna. Iċ-ċavetta biex dan ma jsirx hija tkabbir ekonomiku għal Joseph Muscat. Matul id-diskussjoni tal-erba' filgħaxija tkellmu wkoll il-Ministru Tonio Fenek u d-deputati parlamentari Charles Manjon, Helena Dalli, Alfred Sant u Robert Arrigo. Is-sitwazzjoni ta' nuqqas ta' sodod fl-isptar Mater Dei qed tkompli sejra l-lar. Din il-problema tunaqqas ta' sodod issa nfirxet anke fis-sala tal-maternità. Sorsi qrib l-isptar qalu lil One News li l-ħamis fit-8:30 ta' filgħodu 3 ommijiet kellhom iweldu fejn xulxin u fl-istess kamra. U dan minħabba nuqqas ta' spazju u nuqqas ta' kmamar meta ġie biex jiġi ppjanat il-Mater Dei. Bħalissa fis-sala tal-maternità hemm 13 l-om tistenna biex twellet u dan meta kmamar tal-ħlas hemm biss 9. Is-servizz ineffiċjenti tal-arriva qed iwassal għal spejjeż addizzjonali għal passiġġiera. Persuni li tkellmu ma' dan l-istazzjon dalgħodu qalu li qed iqattaw satejn jistennew il-karozza tal-linja fuq l-istejġ fil-Fgura biex imbagħad tgħaddi mimlija. Minn meta beda s-servizz ġdid ħaddiema li tkellmet magħna qalet li qed tqatta' minn tal-inqas satejn fuq l-istejġ tistenna. Għalhekk li flimkien ma' sħaba bdiet tikri minivan li flimkien ma' xiri tal-biljetti tal-arriva l-ispejjeż marbuta ma' trasport fix-xahar telala għal 50 euro. Għadna grupp minn naħa tas-Sawt li qed nikru minivan filgħodu. U kemm tiġik? Il-minivan qed jiġina xi 20 euro u mbagħad ikolli nħallas il-weekly ticket ta' l-arriva x'filgħaxija ma nistax ninqeda bil-minivan, allura kważi qed tiġini 50 euros fix-xahar by and large. Intant il-Partit Laburista nida kampanja relatata ma' trasport pubbliku. Fiha l-Partit Laburista jitlob lil pubbliku biex jagħti l-opinjoni tiegħu dwar ir-rotot minnu lejn il-lokalitajiet illi fihom joqogħdu. Il-Vatikan irrestrinġa ma' persuni adulti biss il-ħidma ta' saċerdot li jissemma mill-vittmi tal-abbuż sesswali f'Dar San Giuseppe. Is-saċerdot in kwestjoni Father Konrad Xiberras mhuwiex wieħed mit-tnejn li diġà nstabu ħatja mill-Qorti Maltija. Wieħed mill-vittmi tal-abbużi Lorenz Grek kien qal li meta kellu 13-il sena kien safa abbużat minn Father Xiberras meta dan qabadlu l-partijiet privati tiegħu u żied li dan l-abbuż sar fuq żgħażagħ oħra. Min-naħa tiegħu ix-xahar li għadda Father Xiberras kien għamel protest fil-qorti fejn kien sostna li dak li qal Grek ma kienx minnu. Intant l-4 wara nofsinhar is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl fis-stqarrija ħabbret li l-Vatikan kien arrafa li minħabba li ma kienx hemm ċertezza morali li Father Xiberras abbuża minn minuri kienet qed tingħata deċiżjoni negattiva fuq dan il-punt. Madankollu l-Vatikan żied li minħabba li l-evidenza miġjuba tqajjem suspetti serji il-ħidma ta' Father Xiberras se tkun ristretta ma' persuni adulti biss. Il-Pulizija tal-Iskwadra ta' kontra droga rnexxiela ġġib lura Malta r-raġel li ħarab minn pajjiżna. Dan ir-raġel ta' 34 sena li huwa residenti ta' Sliema inqabad fl-Olanda wara li ħareġ mandat ta' arrest Ewropew. One News huwa infurmat li r-raġel ġie arrestat fit-12 Ottubru tal-2008 u tressa l-qorti l-għada akkużat b'assoċjazzjoni traffikar u possess ta' madwar 4 kilogrammi ta' raża tal-kannabis. Iżda waqt li kienet igawdi mill-libertà proviżorja ħarab minn pajjiżna. Fl-Olanda r-raġel instaff fil-possess ta' dokument ta' identità barranija falsa. Imut il-kofundatur tat-teknoloġija Amerikana Apple Steve Jobs. Jobs miet fl-età ta' 56 sena kawża tal-marda tal-kanċer. L-istorja ta' Apple bdiet fil-bidu ta' snin 70 meta Steve Jobs iltaqa' ma' Steve Wozniak fil-klabb tal-computers.
Flimkien bdew joħorġu l-computers Apple I u Apple II u eventwalment l-Apple sar negozju. Fl-1984 l-Apple introduċa il-Macintosh, computer li kien navigat permezz tal-mouse. Minn hemm ħareġ l-iMac, l-iPod u l-iPhone, teknoloġiji li bidlu l-mod ta' kif ngħixu. It-temp għal-bqija tal-ġurnata mistenni jkun ftit imsaħħab li jsir ftit jew wisq imsaħħab kultant u bil-possibilità ta' xi ħalbiet tax-xita iżolati. Viżibilità tajba, riħ ħafif l-aktar mill-vant kultant ikun ħafif għal moderat li jdur minn nofsinhar. Baħar ħafif b'imbagħad ftit li xejn. L-ogħla temperatura 26 grad Celsius l-inqas 17, dik tal-baħar 25 grad Celsius, indiċi UV 6.